L-Awtorità tal-Ippjanar approvat żewġ proġetti kbar tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma fosthom l-impjant ta' Reverse Osmosis f'Ħondoq ir-Rum minn Għawdex li se jsir b'investiment ta' 10 miljun euro. Il-proġett ta' Reverse Osmosis l-ewwel wieħed f'Għawdex mistennijin sabiex il-gżira ta' Tletoljiet issir aktar awtonoma fil-bżonnijiet tal-ilma. Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qalet li l-impjant se jinbena f'binja storika li ilha abbandunata mis-snin 70 u mistenni jibda jipproduċi madwar 9,000 metru kubu ta' ilma kuljum. Bis-saħħa tiegħu se jonqos l-ammont ta' ilma li jittella f'Għawdex mill-ilma tal-pjan. Matul l-istess seduta l-Awtorità tal-Ippjanar approvat ukoll il-proġett ta' bini ta' mina bejn l-impjant ta' Reverse Osmosis ta' Pembroke u l-ġibjun ta' Taqali. Din il-mina ta' ftit anqas minn 10 km se tassigura li jkun hemm titjib fil-kwalità tal-ilma f'ħafna lokalitajiet f'Malta, kif ukoll mistennija ttejjeb is-sostenibilità tal-ambjent hekk kif il-proġett se jsir bl-aktar mod effiċjenti u tajjeb għall-ambjent. Dawn iż-żewġ proġetti ġew approvati b'mod unanimu mill-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar biex xogħlijiet mistennija jibdew fil-ġimgħat li ġejjin. Il-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, Richard Bilocca, qal li dawn il-proġetti jagħmlu parti minn ta' proġetti oħra li l-korporazzjoni se twettaq b'investiment ta' 130 miljun euro.